ġmiel u l-ferħ li ġib miegħu dan iż-żmien. Qalbna ħinja aħna lesti biex niċċelebraw flimkien. Il-miliet it-tajjeb, il-miliet it-tajjeb, aħna nawguraw domena saħħa paċi u stil. Il-miliet it-tajjeb, il-miliet it-tajjeb, aħna nixtiequlkom bis-imħabba mingħand tmiem. Id-differenzi nwarbu llum u fil-ġejjin. Il-kol bħala aħwa nexu jum mhux biss f'ta' żmien. Il-miliet it-tajjeb, il-miliet it-tajjeb, aħna nsellmulkom bit-bissima f'dawn il-jiem. Dan il-miliet aħseb dak sieħbek li qed jgħix fit-triq. Dan il-miliet offrilu l-wens il-faraġ li jixtieq. Kulħadd għandu dritt li jgħix il-ħolm tal-ispirtu ħajdejjin. Ejja nxejdu t-tama mal-irien waqt li jinkantaw flimkien. Il-miliet it-tajjeb, il-miliet it-tajjeb, aħna nawguraw domena saħħa paċi u stil. Il-miliet it-tajjeb, il-miliet it-tajjeb, aħna nixtiequlkom bis-imħabba mingħand tmiem. Ejjew inkebsu l-qlub ħarrajja u l-anġli nofru kemm. Ninfetħu għal xulxin għandna proxmu għandatem. Il-miliet it-tajjeb, il-miliet it-tajjeb, dil-anja inroddulkom ħaj. Il-miliet it-tajjeb,